il-mulej għal. Ejju għandi intom il-koll li tinsabu mħabtinum taqlin u jiena nserraħkom. Nitolbu. Għatwidden mulej għattar li biħrara kolla edin namlu l-ħina tijek, inti għoġbok il-sejjaħ ruħ il-għaddej tijek Joseph minn dinja, daħlu fissaltna taslim u d-dawl tijek u għaddu mal-qaddisin tijek fissema bi Kristu sidna. Nitolbu. Missir il-ħina għalla ta' kull faraċ li tħobna bimħabba bil-għatmim, inti tbiddel del il-mewt fissab kien-ħajja. Nitolbu kitt ħares lejn dawn il-qaddeja tijek imġalbin minn niked. Kun intmu lej il-kenu l-għawatana, erfana biex naraw id-dawl tijek un ġarbu islim. Ibnek sidna bil-mewt tijow, erdet il-mewtana, u bil-għaw minn tijow għal-ħajja raddilna l-ħajja minn ġdid. Għatina men nitolbu kħanneċu ħajja tajba fuq di l-art, biex wara l-mewt ta' ġisimna ninġabur mal-aħwa fis-sema, fejn tixxotta kull dema minn għajnejna, għatiħ, omu lej, il-mistriħ ta' dejjem, jistriħ fis-slim, ma' kissa wara illi għankam tfajna l-mambirek biex niftakru fil-mamudija fejn hemmhekk il-mulej se jaħlu biex ikun parti mill-familja tiegħu. Issa ser inqiegħdu il-Valdrappa bajda li tfakkar fil-libsa tal-mamudija li huwa libes. Fil-jum tal-mamudija, Joseph sar membru tal-Knisja, irċieva ħajja ġdida fi Kristu u libes il-libsa tas-salvazzjoni. Illum nilqgħu il-ġisem tiegħu ta' dan ħuna u nofruh nofrulu t-talb tal-Knisja. Nirrikmandawk f'idejn il-ħnina t'Alla u nitolbu li l-weda li saritlu fil-mamudija tilħaq il-milja tagħha. Tulħajtu Joseph sema u prova mill-aħjar l-seta jilqaw jgħix l-Evangelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħalli issa Kristu jaħfillu ttijietu u jilqaw bil-kliem tal-ħajja eterna ejja imbirek minn missier. Sani preparaw ruħna biex kun l-istaw natu bidu għal-qudisa ċelebrazzjoni eukaristika. Thank you.
Flisem tal misir, talibem, tal spiritu is santu. Amen. Il grazia ta sidna Gesù Cristo, l'imhabba ta Alla, u laqda fl-spiritu is santu, tkun ma'kom il-koll. F'qalbinos, il-poplu li jint għazilt. Għazilna biex ikunu parti mill-poplu tijaw, jgħazla ta' Alla. Mhux aħna sinniħ l-ewwel, huwa hu li għazilna. U kif diġà għedna fit-talba tal-bidu, għazilna fil-mamudija. Għazilna biex ngħixu fil-preżenza tiegħu fuq din l-art, immiżjed minn hekk għazilna biex nibqgħu miegħu fl-eternità. U din hija t-tama illi tiġbolna fl-imkien il-lejla. It-tama tal-għażla li Alla għamel għal kull wieħed u waħda minna. Hija għażla ta' mħabba. Mhux għax għamilna xi ħaġa aħna, mhux għax konna bravi, imma żinna għax ħabna hu. U fid-dawl ta' din it-tama hija llum ninaqdu fl-imkien vuċi waħda u nitolbu lil Alla. Għalħuna Joseph. Biex nipreparaw ruħna, ejjew narfu l-bżonn tal-ħnina u tal-imħabba tal-Alla f'ħajjitna u nitolbuh jaħfrinna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilhom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ksib, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ktija tiegħi, ktija tiegħi, l-akbar ktija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqatsa Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom uti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dubitna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla seb il-fidili u ħajja tal-ġusti li jibnek fdina bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Ħenna l-qaddejt tiegħek Joseph u għatik il-għena u l-fer tas-sema għax huwa emmen fil-misteru tal-qawmin mill-imwied. Mibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u jekk jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim l-ktib tal-erf. Imma l-erwieħ tal-ġusti huma f'idejn Alla u ebda tbatija ma tilħaqhom. F'għajnejn il-boloħ deru mejta. It-tluq tagħhom stħajluh b'telfien. Iżduma qegħdin fis-sliem għax għalkemm f'għajnejn il-bnedmin deru maħruqa għandhom tama sħiħa fil-ħajja bla tmiem. Wara ftit ta' tbatija jiksbu ġid kbir għax Alla ġarrabhom u sabhom tajbin għalih. Għaddeb fin-nar ġarrabhom u laqgħhom bħal vitma maħruqa kollha lih. Meta Alla jiġi għalihom huma jiddu bħal xrar tan-nar li jżiġġ falqa bil-qasab. Jagħmlu ħaq mill-ġnus u jaħkmu fuq il-popli u jkun il-mulej is-sultan tagħhom għal dejjem. Min jittama fih jifhem is-sewwa u min jemmen fih jgħix miegħu fl-imħabba. Għax tieba u ħniena hemm għall-magħżulin tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsoliari. Il mulej u daw u salvazzjoni tiegħi. Il mulej u daw u salvazzjoni tiegħi. Il mulej u daw u salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibta. Il mulej u l-ken tiegħi. U din min għandi nitwerwer. Najdu fl-imkien. Il-mulej u daw l-salvazzjoni tiegħi. Għaġa wahda tlabt lill-mulej. Għaġa wahda nfittex li namar f'djar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej. Jienu nħares lejn it-tempju tiegħu
najdu flimkien il-mulej u daw l-salvazzjoni tijaj. Ismaħni, jien witċek fit-nfittex mulej, la taħbix witċek minni, najdu flimkien il-mulej u daw l-salvazzjoni tijaj. Nemmen li għat nara tijiba tal-mulej fl-art il-ħanjien, it-tama fil-mulej, zoms hiħu għawi qalbi, it-tama fil-mulej, najdu flimkien il-mulej u daw l-salvazzjoni tijaj. Dini ħari. Ħari mill-litra ta' San Pawla postlu lill-Rumani. Puti. Jekk ħalla umana, min jista' jkun kontra tagħna? U li jonqas lill-ibnu stess ma' ħafira. Imma taħ għalina l-koll. Kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jiġġustifikhom? Min se jikkundannhom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u per jidħol għalina. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejja, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla, imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li l-almew u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, l-żmien ta' ista u tal-idej, l-setar, l-loli u l-anqas il-pont u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu tidna. Il-kelma tal-mulej. Is-saltna li tħejjiet għalikom ta' mill-ħolqien tad-dinja. Evangelius kont San Matteo. Ifra l-folol Ġesu tella fuq il-muntanja għad bil-qeda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid. Enħin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Enħin l-imniktax x huma jkunu mfarġa. Enħin ta' qalbhom ħelwa x huma jkollhom bwirthom l-art. Enjien dawklhom bil-ġuħ u l-għarġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbajn. Enjien dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Enjien dawk li ma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Enjien dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu ulied Alla. Enjien dawk li ma persegwitat minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Enjien intom meta jajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xort ta' ħażin u gideb kontra tagħkom minħabba fija, ifirħu tennew għax ħlaskom kbir fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej.
emnuni, ma nafx ta' battejt. Ma nafx li ma klim jistaj farraġ. Ma nafx jistaj jimla l-vojt. Forsi kultant u d-dim iskit u d-dim il-vojt inħossu naskont. U forsi kultant nipruvaw namlu sforz biex nifmu forsi nejdu xi ħaġa. U kultant nassu nejdu xi ħaġa biex nejdu wedna. Kemm hu diffiċli nifqu fi spazju vojt. Kemm hu diffiċli fil-ħajja tagħna naċċettaw ir-realtà li ma nistgħux nifhmu. Imma Donnu l-Mulej ikellimna u jfarraġna bil-kelma tiegħu. Jekk inħallu dan l-ispazju vojt iskiet nistgħu nisimgħu. Nisimgħu dik il-kelma li għandha fiha nfisha l-faraġ. Nistgħu nisimgħu dik il-kelma li serraħ il-qalb u li tagħti lilna. Ħenji. Daw il-beatudin li kif smajna. Jekk nifqu naħsbu nirriflettu ftit fuqhom nindunaw. Illi kollha jittolbu spazju vojt. Ħenjin il-fqar fl-ispirtu dawk li jonqoshom. Il-fqar jonqoshom. Dawk li jonqoshom l-ispirtu. Għaliex ħenjin? Għax kapaċi jifqu quddiem Alla u jirċievu l-Ispirtu tiegħu. U l-Ispirtu t'Alla jimla dak il-vojt. Ħenjin li mniktaq għax huma jkunu farġa. Jitnikket minn kapaċi jħobb. U forsi ħafna minna l-lejla mniktaq. Imniktaq għax hemm l-imħabba. Imma jekk nifqu anke f'dan in-nikiet quddiem il-Mulej ikun nifarraġ u ma jkunu far. Dawk li huma bil-ħaġġ, bil-ġuħ, għall-ġustizzja, tant jixtiequ s-sewwa jseħħ. Ma forsi quddiemhom ma jarawx ġustizzja. Għalhekk bil-ħaġġ u bil-ġuħ. Imma fl-istess ħin għax jersqu quddiem Alla ikunu mxemm. U forsi bħalissa aħna wkoll wieqfa quddiem il-vojt li ħalla Joseph. Vojt li nħass f'daw il-ġranet. Nistgħu ngħidu anke waqt li qed niċċelebraw il-Festa ta' Santa Marija beda jinħass tal-vojt tiegħu. Anke mod kollettiv, mod soċjali. Imma anke hawn dan il-vojt min se jimlih? Jekk mhux Alla nnifsu. Eżis kemm hu għaqli li ma nippruvawx nimlew bl-isforzi tagħna biss il-vojt li nħossu. Għax ħafna drabi ikun sforz li għajjina. U xorta ma nħossux dik il-milja tal-għena. Kemm importanti li anka fil-ħajja tagħna, fil-ġurnata tagħna nħajlu ftit spazju vojt. Ħajjim liħ il-Mulej. Li nifuq quddiemu bidejna miftuħa. Ħalli jkunu li jimla dak l-ispazju, min jista' jimla ħaħjar minn. Kemm importanti jeżis li għalmenu fil-jum tal-ħadd imqaddes nifqu flimkienu nħallu ftit vojt u ma nimlewx
bil-programmi tagħna. Nifqu quddiem Alla nfaħruh u nħalluh jagħtina tant barkiet fil-ħajja tagħna. Inħalluh ifawwarna bil-preżenza tiegħu bl-imħabba tiegħu. U qed nirreferi anke għall-Ewkaristija mqazza li qed niċċelebraw bħalissa, qed inħallu vojt bħalissa, qed inħallu l-mulej bla dar vojt. Hekk hemm waqt li jirnexxielna nsibu dak l-ispazju għal Alla u nħalluh jimlihu. Importanti nkunu attivi u mela lef il-ħajja, importanti li jkollna d-delizzji tagħna. Illi nisviluppaw il-kwalitajiet tagħna. Joseph kellu ħafna kwalitajiet. Kellu ħafna talenti doni. Artist kien kapaċi jitħallat man-nies, kapaċi jibni relazzjonijiet man-nies, kellu ħafna kwalitajiet. Imma wkoll kellu spazju ta' vojt. Kull wieħed waħda minna għandu minn din l-esperjenza. Kull wieħed waħda minna niġu wiċċim wiċċ mal-vojt, ejju ma nibżawx minnu. Ma biex ma nibżawx minnu, irridu nħallu l-ħalliq tagħna jimlih. Irridu nħallu lill-Alla l-imbierek jurina minnu. Hekk il-bieraħ iċċelebrajna l-festa ta' Marija, u Marija kienet kapaċi tgħix dal-vojt. Tieqaf quddiem Alla u tifraħ. Dik l-għena mhux kienet klim imma esperjenza. Dak l-innu sabiħ li kantatu għan-nied ruħi tfaħħar u l-ispirtu tiegħi jifraħ mara li ma kellha xejn. Mara li kellha ħafna vojt f'ħajjitha. Imma x'ħallit lil Alla jimliħu, ħinja, ħinja, l-beatunijiet, ħinja, ħinja. Liema Alla ħallitu jimla ħajjitha? Min kien għalija Alla? U tgħidilna istess fil-Magnificat kif kienet ħares lejn Alla. Dak li ħares lejn minnu ċkejken, u Alla li ċkejkni, mela bil-ġid il-minu bil-ġuħ. Aħsib Iżrael għaddej tiegħu. Għalija Alla kien, Alla ta' tieba, Alla ta' ħniena. Kif smajna wkoll fl-ewwel qari tal-lum. Għax tieba u ħniena hemm għall-mażu lejn tiegħu. Kienet esperjenza l-Marija di. Ħniena u tieba hemm għall-mażu lejn tiegħu. U dal-klim jista' jfarraġna biss il-lejla. Jekk kif għedna fil-bidu tal-Quddisa, Joseph u wieħed mill-mażulin tal-mulej għażlu fil-Mamudija, mela x'hemm l-istarih, ħniena u tieba. U din tista' tfarraġna u xejn ikbar. Ħniena u tieba. Għalhekk eżis ejjew inħalluh f'idejn Alla li hu kollu tieba u kollu ħniena. Il-ġudizzju li jagħmel Alla jsir dan il-mod, bit-tieba u bil-ħniena. Però fl-istess ħin, ejja aħna li jedinaw miġburin narfu kif nistgħu minn issa nduqu din it-tieba u l-ħniena ta' Alla, kif nistgħu nesperjenzawha kif esperjenza ta' Marija. Billi bħala inħallu spazju għal Alla, inħallu l-vojt għal Alla. Billi bħala nimtlew l-ispirtu tiegħu u nifirħu. Nesperjenzaw dillena minn issa għandna din il-grazzja, għandna din ix-xorti li nistgħu nesperjenzaw. Mela forsi meta nibdew inħossu li hemm wisq anzjetà f'ħajjitna. Meta nħossu li hemm wisq tensjoni. Meta nħossu li qed ngħixu ħajja ta' ġenn għax għandna wisq x'namlu ejjew niftakru f'Marija. Ejjew inħarsu lejha u nkunu kapaċi nifhmu nħallu vojt.
nkunu kapaċi niddu nifs dil-prezenza talla. U bħala nirsqu qudiemu niftku jdejna u nilqaw. Ma tridx tagħmel xejn kbir, tilqa', tilqa'. Tilqa' l-grazzi li Alla jagħtik u tfaħlu. Għax tkun qed tirċiel. M'għandniex għalfejn itħabtu żejjed. Jekk aħna sa nilqaw minn għand Alla l-grazzi, allura mbagħad bħal Marija se naħdmu ta' fuq. Mista noqogħdu bidejna marbutin. Meta Marija laqat il-grazzi, marret tiġri għand Eliżabetta. Meta laqat il-grazzi, daħlet biex anke ssalva l-ara Jesu fit-tieġ ta' Kana. Meta tirċievi dal-grazzi, issaħħaħ u tqawwi lid-dixxipli l-apostli li kienu mniktam bit-telfa ta' Ġesu waqt li kienu fiċ-ċenaklu wara il-mew tiegħu. Imma tinkuraġġihom u tippreparahom għal Kristu rxoxt. Jekk nilqgħu il-grazzi li jagħtina Alla, ħa naħdmu. Naħdmu mhux biex nimlew il-vojt. Imma se naħdmu biex inkunu ta' servizz għall-oħrajn fl-imħabba. Se naħdmu biex hemmhekk ninaqdu ma' Alla li jumħabba għall-inkomplu nibnu is-saltna tiegħu li hija saltna ta' mħabba. Il-lejla hija inkomplu nitolbu għal Joseph waqt li inkomplu nimtlew b'din it-tama tal-qaw minn mill-imwiet. Ejjew fl-imkien inkomplu nitolbu għalih sabiex issa ma jitħabatx iżjed biex jibla l-vojt imma biex issa ikun jista' iħalli l-Alla jimlilu kull rokna għall-eternità sqiegħ. Qatt jieħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawt dejjem jiddilu, jistrieħ fis-slim. Kuti jeżisni tolbu l-mulej Alla tagħna biex jilqa fis-saltna tiegħu lil Joseph kif ukoll il-fidili mejtin kollha u jagħti lilna l-koll is-salvazzjoni ta' dejjem. O Alla Missier li tista' kollox li qajjem tillibnek Ġesu Kristu mill-imwiet. Salva l-ħajjin u l-mejtin kollha, nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Qajjem għall-ħajja fl-aħħar jum li tsiju Joseph għaddej tiegħek illi inti tmajt bil-ġisem ta' Kristu li hu l-ħobż tal-ħajja ta' dejjem, nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għati l-premju mistqoq għall-ħidma ta' rabatna benefatturi u ħbib tagħna illi tul ħajjithom għamlulna l-ġid. U għatijom illi jeddu fuqom id-daw ta' dejjem, nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Daħħal fid-daw ta' dejjem u dimek il-daw kollha li qegħdin jistrieħu fit-tama tal-qawmin għall-ħajja, nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Barraċ il-qraba u l-bib tal-kuġin tagħna Joseph biex fid-daw tal-fidi jsaħħu r-rabtiet ta' bejniethom. Bħala bnedmin u bħala nsara, nitolbu. Ismana, nitolbu, mulej. Iġma fis-seb ta' saltnek li inna u l-dawn ħutna li nġbarna għek bil-fid il-ima, nitolbu. Ismana, nitolbu, mulej. Il-qa mulej jittalbtana l-erwiħ tal-qaddejja tijak kolla, għafinom dubitu għatijom semmi l-fidwa tijak bi Kristu sidna. Thank you.
it-tolbuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Fiċċo kontana mulej se nofrulek il-vitma tas-salvazzjoni il-qaddej tiegħek Joseph li kellu fidi sħiħa f'ibnek, is-salvatur twajjeb tad-din għamel li jsibu mħallef ħanin tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna il-fuq. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu sidna. U waħdu laqa l-mewt biex aħna ma mmutux. U miet minn irajħu waħdu biex aħna l-kol nejxu għalik għal dejjem. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tejha kollha tal-eserċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bl-għajda. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajn li minna toħroġ kuddusija. Qaddis għalhekk li tolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn irajh ibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, taħ lid-dixxibli tiegħu u qal: "Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom." Hekk ukoll wara li klam ħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxibli tiegħu u qal: "Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid illi jibqa' għaldejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi." Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Dakar mulej fil-knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf nimħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħin, u mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Joseph
Illu moġbuk is-sejjaħlu għal-għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija, miet fibnek u bħalibnek, hekk ukoll fibnek u bħalibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fuqna raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek ħenna lin għall-korni tolbuka tilinna wkoll il-wirt tal-ħajr dejjem flimkien mal-Verġni Mqatsa Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġuseb, mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom faħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu is-Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. U jew issa l-koll nduru lejn il-Missier tagħna u bil-qalb nitolbu. Għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żminna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnu imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Li tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija strimulata li jinti trid fija, jinti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejja u nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li bnekki d-nubiet ta' d-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li bnekki d-nubiet ta' d-dinja. Dan huwa Ġesu li rebaħ fuq il-mewt, dan is-sit tal-ħajja, dan hu dak li jurina li Alla huwa tieba u ħniena.
dan wal ħaruf talla li neħki b'nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-mulej. Mulej ma jistħol li xtidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda ruħi tkun imfejja.
l-instrument tal-paċi tijek. Fejnem il-beda, għallin nħedġeċ l-imħabba. Fejnem il-ħtija, għallin nferrex il-mafra. Fejnem il-dubju, għallin ndaħħal il-fidi. Fejnem il-ħtih il-qalb, għallin nqaw id-dama. Fejnem il-tlam, għallin nkebbes id-dawl. Fejnem il-niket, għallin nxerret il-feħ. La tħallix li jizzjet nfittex li nkun nfarraċ mill-nfarraċin. La tħallix li jizzjet jifimni ħaddieħor mill-li nifhem lil ħaddieħorin. La tħallix li jizzjet nkun maħbub mill-li nħobbin. Għax meta nagħtu aħna naqilu. Għax meta naħfru aħna nkunu maħfura. Għax meta mmutu nqumu għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitħolbu. Mulej Alla tagħna ibnek bis-sagrament tal-ġisem imqaddes tiegħu, ħallilna l-ikra ta' qabel it-tluq tagħna mid-dinja. Fil-ħnina tiegħek għamel li bis-saħħa ta' din l-ikla, huna Joseph jasal għall-mejda ta' dejjem ta' Kristu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kuti eżis, tan sara li aħna nagħmlu tmirna lejn dan ħuna għaliex nemmnu li quddiem Alla kulħadd jgħix. Nitolbuh, mela bil-qalb biex lil dan il-ġisem da jeftaħuna li aħna se nrodduh lill-art, jiġar qajmu qawwi jusqi fost il-qaddisin tas-sema u jdaħħal ir-rufnet tal-maħturin tiegħu. Ħajhenna li jfjum il-ħaq jifdih mill-jasar tal-mewt u jaħfirlu ħtijiet ukollha. Jerġa' issa jitqabbeb mal-missier u jerfa' fuq spallejk ir-rajjiet tajjeb. Ħajjina qatt mal-irwieħ qaddisa li qegħdin madwar is-sultan ta' dejjem biex jisqoqlu sehem fil-wirt tal-qaddisin u jitgħenna fil-ferħ ta' dejjem. Qaddisin tal-lejnuh, aġra l-mulej ejjew il-qawh, ħudu magħkom lir-ruħu flimkien waslluh quddiem Alla l-għoli. Ħajjir e Kristu li sejjaħlek għal-waraj, ħajqedu klanċti fiħdan Abram, ħudu maqom lir-ruħu, flimkien, wasluħ u dimalla l-għoli. Għatiħmu lej il-mistriħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddirilu, wasluħ u dimalla l-għoli. Missir l-aktar ħanin nirrikmandawlek ir-ruħ tagħna, aħna tagħmel qawwija li hu bħal dawk kollha li jmutu fil-għaqda ma' Kristu, qatt jerġa' jgħu mal-ħajja ma' Kristu fl-aħħar jum. Qan nirroddulek ħajra ġidkollu li jinti fawart fuq dan il-qaddej tiegħek matul ħajtu, bħala sinjala lina tat-tieba tiegħek u tax-xirka ħinija tal-qaddisin fi Kristu. Għalhekk mulej fil-ħina tiegħek qatt iwiedan għat-talb tagħna. Iftaħ bi bis-sema l-qaddej tiegħek. Għamil jgħan ukoll li għadna u ninfarġu xurxin bi klim ta' fidi, samal kol flinkien niltaqgħu fi Kristu, bekk ikunu dejjem miegħek u madan ħuna, bi Kristu sidna. Amen. Ħaj waslluk l-anġli fis-sema, ħaj ilqgħuk hemmhekk il-martri, ħaj daħluk fil-belt qaddisa ta' Ġerusalemm. Għatih omulej, il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrih fis-snin. Amen. Hekk fisem il-familjari u l-qraba.
ta' Joseph, ringrazzaw għal dawk li naqdu magħhom, jekk anke f'din l-Ewkaristija u anke f'dawn il-ġrani jekk jew inkomplu nissapportjahom bit-talb tagħna u nitolbu wkoll għalħuna Joseph. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu morru komplu għejxu fil-paċe tal-mulej. Of the storm.